Esperti tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa spezzjonaw laboratorju fil-Belt Ċiniża ta' Wuhan fejn hemm min xi ħadd suspetti li l-pandemija tal-coronavirus bdiet minn hawn. L-esperti żaru l-Istitut ta' Viroloġija f'Wuhan, l-istess istitut li leħ kienu ppuntaw subajhom uffiċjali Amerikani s-sena li għaddiet bħala s-sors minn fejn bdiet il-pandemija. Pandemija li infettat aktar minn 100 miljun persuna u ħallit 2.2 miljun persuna mejta. Iżjara qed titqis bħala waħda mill-aktar politikament sensittivi u l-istess membri tat-tim ta' esperti ftit għandhom fiduċja li se jkollhom tweġiba l-mistoqsijiet li qamu fi żmien qasir li għandhom, speċjalment dwar meta u kif il-virus qabeż minn fuq l-annimali għal fuq il-bniedem. Sarattant diversi pajjiżi madwar id-dinja qed ikomplu bil-programmi ta' tilqim tagħhom. Il-President ta' Franza Emmanuel Macron wiegħed li l-popolazzjoni kollha tal-pajjiż se jkollha l-possibilità li titlaqqa kontra l-virus sal-aħħar tas-sajf. Macron qal ukoll li 80% tar-residenti fid-djar tal-anzjani se jkunu tlaqmu sal-aħħar ta' Marzu. Fil-Pakistan wieħed mill-aktar pajjiżi milquta mill-coronavirus minn nhar l-erba' beda jlaqqa mill-ħaddiema tal-qasam tas-saħħa bil-vaċċin żviluppat mid-ditta Ċiniża Sinopharm, vaċċin li għadu ma natax l-approvazzjoni finali mill-awtoritajiet tas-saħħa fiċ-Ċina stess. Madankollu l-Pakistan għadu lura ferm milli jibda programm nazzjonali ta' tilqim. Sitwazzjoni kemm xejn aħjar fil-Messiku hekk kif it-tlieta il-Ministru tas-Saħħa tal-pajjiż ħabbar li kien approvat il-vaċċin Russu Sputnik. Dan se jgħin biex il-pajjiż iżomm mal-programm ta' tilqim hekk kif qed isib diffikultà jakkwista dożi minn produtturi oħrajn. Artiklu fil-ġurnal mediku awtorevoli The Lancet ippubblika studju fuq 20,000 persuna li wera li żewġ dożi tal-vaċċin Sputnik joffri protezzjoni ta' aktar minn 90%.